rispetto a Plan B, in percezioni popolari il calamo innesco di storia. Forse in consecutivo, in una giornata, ma tu sai che importanza invece da che il processo di half-tune ha sar gradualment kin wahdu ġilet kontra kurrent u anka għadna sal-lum ċertu perċessjoni popolari u miti illi għadhom predominanti imma grazzi għal Wettinger dawn il-miti il-lum aħna aktar konxi li huma miti u li mhumiex infatti storja u veritieri u forsi anka ma neħduż daqshekk bis-serjetà ċertu claims kbar, eżempju li l-Maltin kienu nsara mill-bidu sal-aħħar, ecc. Ovvjament wieħed mix-xogħlijiet mhux mix-xogħlijiet, ma hu parti mix-xogħol għaliex tista' sejħla skoperta. Kienet il-kantilena. Il-kantilena għal Wettinger kienet dik il-ħaġa li jagħmlitu popolari u li ġabet il-rispett tan-nies u ġabitlu ħafna rispett lin-nies għaliex Wettinger fis-66 kien għadu kellu l-masters, kien qed jagħmel il-PhD. U kien kiteb ittra fit-Times u qal bażikament illi din tal-bandiera ta' Malta, li l-kuluri tal-bandiera ta' Malta tajilna l-kontru ġiru kienet ċuċċa kbira praticament. U kiteb ittra fuq Times Wettinger 1966. U kulħadd ovvjament għal-arada, insomma, għet jajti ċuċati, għet imeri għaffariet li namlu għam bħala ovji da' snin kolla, xieġifiri, da' minn jaseb li ju, insomma, da' minn għal li bravu, jaff kollox, u jieġi ju f'daqqa wahda, u jħassar xie għaffariet li jina ċerti minnom da' un snin kolla. U għallura ovvjament li l-black sheep, tal-istoriċi, tal-akademiċi. Mbagħad ġrat tal-kantilena, u sar popolari ħafna għaliex il-kantilena hija apparti li hija l-qedem kitba bil-Malti. Hija wkoll test importanti biex nifhmu l-istorja lingwistika u anka f'termini storiċi importanti. Mbagħad eventwalment insomma all is history. Wettinger għamel PhD daħal l-università u għamel ħajtu jippubblika u jikteb il-kotba. Jien forsi biex nippremedita dak li ħajt inti sewa. Forsi għandi nuqqas taqbil ma' Mark. Imma din aktar milli xi ħaġa storika, jien nqisha xi ħaġa biografika u xi ħaġa relevanti ħafna. Imma Mark li jikteb il-biografija joħodha bis-serjetà xi ħaġek, għalkemm nixtieq inkun naf għala tħodha bis-serjetà xi ħaġa hekk, għax sinċerament ma nafx. Jien kont ktibt artiklu fil-Mall Today fl-obitwarju ta' Wettinger u għad illi il-kantilena sabuha f'sadni Wettinger flimkien. U Mark jgħid mhux vera, Mark jgħid il-kantilena sabha f'sadni. U f'sadni tagħha Wettinger u Wettinger beda jistudja b'lajnuna ta' professuri oħrajn, ecc. Jien naħseb, alright, ħankun konsistenti. Għalkemm xorta ħanajt dan disclaimer illi nemmen li dan l-argument għalina bħala storiċi mhuwiex daqshekk importanti. Il-fatt illi tajt discovered, meta inti tajt tiskopri dokument, jiena naħseb illi mhux biżejjed tiltaqa' miegħu fiżikament. Jiġifieri inti meta tajt tiskopri dokument trid tkun konxju tax-sibt. Mhijiex biss kwistjoni li tiltaqa' magħha fiżikament u tkun għandek, għax jekk ma tkunx konxju ta' x'inhi, m'għandix valur, alright? U skont il-verżjoni ta' Wettinger, issa ovvjament jien bajis, għax ovvjament nħobb ħafna Wettinger u ovvjament għandi tal-bajis, imma il-verżjoni ta' Wettinger hi li f'sadni ta' ilu, Wettinger f'sadni induna li kienet xi ħaġa differenti ma kienx xaf x'inhi, ta' ilu qalu tista' tara x'inhi din għaliex Wettinger kien ikun ta' spiss l-arkiv tal-katedral. U Wettinger qalu all right. U Wettinger dam jaqraw jiflija ma u kien jikkonsulta ħafna ma' f'sadni u kienu jitkellmu fuqha, imma da mhux 3 snin naħseb sakemm imbagħad ħarġu pubblikament
U għara ċiklet snin jistudjaw għallu jisma aħna ċerti minn xisibna u aħna ċerti li din hija l-eqdem tip ta' kitba bil-Malti li nafu sal-lum ġurnata. U mbagħad dak kollu li sar minn dakinhar insomma hija storja u saru ħafna studji fuq il-kant taljena, kotba sħaħ, aw tal-Akkademja tal-Malti, iktar fit-tarf tas-sala li għandhom xi studji fuq il-kant taljena. U ovvjament hija wieħed mill-iktar dokumenti importanti li għandna aħna l-istoriċi biex studjaw. Mela, il-ktieb li għawna hawnhekk, din l-istorja li qed jgħid Mark qiegħda f'aktar dettall u għandi ngħid f'aktar preċiżjoni. Sadni il-taqa' mal-kantilena kombinazzjoni fil-manuskritt oħxon li qiegħed l-arkivju sa' Kristofru hawnhekk. U għalkemm ma kienx imħarreġ, intebaħ mill-ewwel x'inhi. Ra li hi bil-Malti u għamel xi ħaġa li kieku kien Wettinger li saba, ma setax jagħmilha Wettinger. Għaliex Wettinger ma kienx jaf minnu Pietru Kaxaru. Imma f'sadni kien mitla ta' minn Pietru Kaxaru, għaliex Pietru Kaxaru u parti mill-istorja tagħna id-Dominikani fil-bidu. Kien ħabib tal-patrijiet tagħna fl-1450, ħallas biex timbena kappella ġol l-Knisja l-ġdida li kienet qed nibnu r-Rabat tal-Madonna tal-Arf u mitfun ġol l-Knisja. Mhux biss, xi ħaġa aqwa minn hekk. Ħallina werriet universali tiegħu tal-flusu kollha u tal-eliqi kollha il-bidnija u l-imtarfa qasna fej. Konna mitħla tiegħu Mikiel Pietru Kaxaru kien hemm ġa miktub fuqu. Ġieri meta ra il-manuskritt u ra li l-isem hemmhekk huwa Pietru, Mikiel mill-ewwel seta' jikkompjutera iż-żmien tagħha. Kien jaf li din il-poezija hija 500 sena qabel l-aħħar waħda li nafu. U morijiex lill-Wettinger għaliex ipprova jiskopriha hu imma ma kienx possibbli. Infatti meta 3 xhur wara qoriha lill-Wettinger u għas-sentejta wara ħadmu fuqha flimkien, laqas Wettinger ma kien kapaċi joħroġ il-kliem kollu u kellhom bżonn l-għajnuna ta' Nino Cremona, Prospero Grek, Giuseppe Aquilina, ħafna nies mingħajr ma qalulhom xejn. Issa, għaliex importanti min iltaqa' mad-dokument? Xejn, għall-preċiżjon xi ħadd hekk għax fitti. Għax iltaqaj xi ħadd skopra d-dokument u l-istorja ġrat hekk. F'sadni għal raġunijiet personali u professjonali ma ridx jgħid li din saba waħdu. Għaliex? Għaliex f'sadni għalkemm kif qal Mark Wettinger ma kienx magħruf popolarment, però fl-Akkademja kien ġa magħruf. Mikiel lakin ma kien f'sadni lakin magħruf mal-Akkademja u laqas popolarment. U ma rridu tnej li l-kantilena mill-ewwel tikkmanda rispett. U allura f'sadni kellu bżonnu lill-Wettinger u bekk insomma għamlu ġa l-joint venture u s-sigriet żammewh. Għal ħafna snin għalkemm mhux Wettinger, Wettinger fil-fatt privatament u hawnhekk huwa dokumentat fej għax jiena ma kontx nażżarda noħroġ daqshekk on e li kieku m'għandix evidenza dokumentarja. Wettinger mill-inqas darb tiegħi kixef ma' nies oħrajn, professuri oħrajn li kitbu pubblikament li il-kantilena saba bil-fatt Mikiel f'sadni. Il-biraħ kont il-biraħ lura kont hawnhekk l-erba u professur ġie fuqi għax is-sabat wara jibdew joħorġu il-xissejħelhom mill-ġriebi kollha.
ġi għalli darba konna edin il-ġok klassi u Wettinger għal meta f-sadni sap il-kantilena jiena kont u liħor għallu ċaħde kemet imma għatma mmettew li fil-fat f-sadni kien sapa pero miex dik importanti kif naqbel miak pero għalli zattezza storika les nħorġu barra un ġildu ġibiri imma għax dikki għal-istoria jiena nħobb il-Wettinger kont ħabib tiegħu mhux daqshekk forsi ma ħabib tiegħi Wettinger u ħabib tiegħi f'Sadni iktar naturalment li f'Sadni hu nixtieq niddefend il-ġieħ tiegħu saba hu li kieku saba Wettinger f'Sadni ma kienx jidħol fl-istorja ma saba Wettinger u mbagħad ma saba f'Sadni u mbagħad ma Wettinger komplew jiksfuha sabuha f'Sadni sab il-kantilena f'Settembru ta' 66 u mbagħad kixfuha f'Awwissu ta' 1968 damu sentej jistudjawha sakemm ħarġuha fil-pubbliku. Minn 68 sal-lum inkitbu ħafna ħafna kitbiet fuqha u hawnhekk f'dak il-ktieb għandek il-bibliografija kollha ta' kull man kiteb b'mod serju fuq il-kantilena sal-aħħar ktieb fil-fatt għadni kemm xrajtu l-kopja tiegħi minn hemmhekk ta' fuq il-kopja ta' fuq ħadu kemm ħarġu il Essays on the Cantilena mill-Journal of Maltese Studies. Da' interessanti għaliex dan huwa wieħed mill-iżviluppi li għandna f'daw l-aħħar iswa 10 snin. Fil-bidu bdew jistudjawha, daqqa jistudja filologu fil-kantilena, daqqa jistudja jinnaf xi ħadd mill-kultura, daqqa jistudja xi ħadd mill-manuskritti, daqqa kulħadd għalih. Dan huwa xogħol fejn għandek diversi disċiplini qegħdin jieħdu l-istess suġġett, pereżempju wieħed aw essay hawnhekk qed jitkellem fuq l-avukati ta' dak iż-żmien għaliex min jikkopja l-kantilena u jniżilha bħala manuskritt u avukat, Brandan Kaxaru li kien jiġi minn Pietru. L-oħra hija meta rrestawraw il-kantilena fit 2013. Il-manuskritt illum huwa rrestawrat poġġieħu ġo kaxxa. U allura hawnhekk jiena nittrejsja din l-interdisciplinarità li hemm fl-istudju l-ġodda. Hemm żviluppi ieħor interessanti dwar il-kantilena. F'xi minn xi 10 snin ilu l-għaw bdejna nisimgħu b'artisti u artisti fit-teatru, fil-flana, fil-audiovisual joħol u opri ġodda imnebħin mill-kantilena. Hawnhekk għandi lista kollha tagħhom, opri mill-isbaħ, il-kantilena ġaġġiet il-mużika ta' xi erba' darbiet jagħmluha l-mużika għaliex il-mużika oriġinali tagħha ma nafuhiex. Imma dan huwa żvilupp ġdid li qed jiġri llum. Il-kantilena mhux biss saret suġġett fiha anfisha, saret suġġett ta' tnebbieħ. U min jaf fejha timmorru biha li din il-poeżija tant żgħira 16 vers tant sabiħa fuq din id-dar li waqgħet u li rid jerġa' jibniha tnebbaħ in-nies biex jagħmlu opri artistiċi oħrajn. It-tielet ħaġa li hemm żvilupp interessanti minħabba l-internet ħafna drabi imma wkoll forsi minħabba nies bħal Wettinger il-kantilena ġiet esportata u qed jaqrawha nies li fis-seklu 16, fis-seklu 15, qed nitkellmu 1450, kienu parti mill-kultura tagħna. Andalusija, tal-Mori ġo Spanja, Sqallija, u il-Medju Orient u l-Maghreb. Aħna konna qribhom ħafna dak iż-żmien u kellna għanijiet li jaqblu ħafna ma' xurxin. Fil-fatt, il-tielet żvilupp li qed naraw nies mill-Maghreb, minn Andalusija u minn postijiet oħrajn għadni dil-ġimgħa stess, il-ġimgħa li għaddiet kont qed nikkorrispondi ma' waħda mill-Kajr li tat interpretazzjoni dik li sejħitilha ġeopolitika tal-kantilena għax qalet li fiż-żmien Kaxaru 1450 kienu jużaw il-bini biex jirreferu għall-familji, pereżempju nagħtu każ waqgħet Kastilja ifisser li waqgħa l-gvern, pereżempju, jew attakkajna l-Kurja
ġifiri attakkajna l-isqof. Kienu jużaw il-bini flok nies politiċi. U jista' jkun waqt li qiegħed jilab din il-ġbija ta' żewġ namrati, kaxaru, bħalma kienu jagħmlu Andalussija u l-Magreb, kienet jirreferi wkoll għall-politika. Fuq il-politika li qed tinħadd u jrid jerġa' jibniha. Aħna nafu li Pietru Kaxaru kien interdettjat fi żmienu għax ħadha kontra l-isqof għaliex kien għamel biċċa tba' żwira l-isqof u kien interdettjah, imbagħad kien skomunikah ukoll. U Kaxaru ma ċediex baqa' jibilla li l-flus li sena isqof iridhom lura u fl-aħħar irnexxielu jerġa' jġibhom lura. Ma forsi qed jirreferi għal xi ħaġa hekk ukoll. Min jaf. Huma interpretazzjonijiet ġodda li qegħdin niltaqgħu magħhom. Dan il-ktieb qed taking stock ta' x'ġara mill-68 sallu. Għandek l-attivitajiet kollha, il-kultura kollha, il-biografija kollha u għandek essay ta' Oliver Friggeri sabiħ ħafna u għandek ukoll essay tiegħi fuq il-filosofija tal-Kantilena plus affarijiet oħra. L-aħħar ħaġa li saqt insemmi u nagħlaq huwa li inkludejt biografija ġdida f'dan il-ktieb li huwa ta' waħda jisima Dominka. Dominka qatt ħadd ma kiteb fuqha kienet is-sieħba ta' Pietru. Nafu biċċert li kellu erba titfal minna u għex ħajtu kollha magħha dik kienet l-iskjava tiegħu kellu 6 skjavi Pietru, waħda minnhom kienet Dominka. U kienet mhux il-laver tiegħu, kienet il-mara tiegħu għax kien jgħix magħha u kienet tgħix miegħu. U jrabbu tfal flimkien. Però ħadd qatt ma ta' kasa. Meta Wettinger u f'sadni skoprew Wettinger skopra li Dominka kienet il-mara ta' Pietru, ftiem ma f'sadni li ma jikxfux l-istorja. Ir-raġuni huwa li ħasbu li se jġib disprezz fuq notar u mħallef tal-Knisja u tal-Istat. Din hija l-preċiżjoni li aħna nippretendu minn l-istoriċi. Jekk inti tisib xi ħaġa li din għandu erba' tidfal illeġittmi, seta' kien Shakespeare. X'fejha di billi għandu erba tfal illeġittmi mbagħad għaskin illum muda. Kellu erba tfal illeġittmi. Ħadd ma ta' importanza, Wettinger kien għandi testimonjanza hawnhekk, kien intervistah wieħed mill-Libanu u kixef miegħu l-istorja, ħaseb li mhux se nisimgħuha mill-Libanu. Mbagħad darba minnhom kixifa l-imdina għal xi ħaġa għal imam bad ngħid iktar fuqha u sfortunatament taf li l-essejs tiegħu ma sibniex, s-sadna ma sibniex, nittamaw li xi darba nsibu l-essejs ħieħ fejn jiddokumenta l-di Dominka. Però inkludejt il-biografija kollha tagħha għandna informazzjoni interessanti ħafna għax darba qamet ġo knisja tajjat ma' kappillan u kienu se jtellgħu għall-Inkwiżizzjoni, kienet naqa' fuq ruħha din. Interessanti li fit-testament tiegħu Pietru Kaxaru is-sitt skjavi kollha jħallilhom xi ħaġa, erba' jħallilhom wirt barra lila ma jħallilha xejn, lill-ulida u ulidu ma jħallilhom xejn, u hemm mara oħra skjava ma nafu xejn fuqha l-istess ma jħallilha xejn. U torokni għajni fuqha wkoll di kienx qiegħed tibgħa żwar iktar minn waħda dan. Il-fattu li aħna meta nsibuhom da għaliex, għaliex, l-unet hemm das-sekli kollha li jifferduna minnu. Ma għall-eżattezza storika ma nafx taqblu x'mija intom. La intom sibtu li jinkelli l-tifel illeġittmu 500 sena oħra. Issa tisma' tistgħu tikxfuha tidikom permess jiena. Wara 500 sena m'għandniex noqogħdu niskruplaw u jien naħseb li mara li tagħtu konsolazzjoni u faraġġ tul ħajtu kollha m'għandix tiġi njorata u mitfuha fil-ġenb issa kienet xi biċċa tal-art. Minix daqshekk ċert fuq l-istorja ta' Dominka u aħjar ma nikkumentax għax minix daqshekk informat. Alright, allura ma ħossniex konfidenti biex nitkellem, imma eħe, ovvjament għandek raġun. Wettinger kellu dil-ħabta li kien jaħbi xi affarijiet għaliex Wettinger kien persuna. Kien persuna magħluq ħafna fih innifsu, kien ikollu ħafna affarijiet għaddejjin f'moħħu, ma dejjem
jo attent jaj tu sha sama hatihor kin kif tajt introvert introvert bi forsi dik ma tanċeni tu la sanka termini professionali ma li forsi ti personali ftit biex nati kredit u koll f'sadni għax orajt. Jien ukoll għandi ċertu rispett lejn f'sadni. Li forsi nsifti ta' relazzjoni lejn f'sadni u l-fatt li għażel l-appropjament ma' dejja x'jew ħarajtek imur Ant Wettinger bil-kantilena għaliex mill-ġdid Wettinger dak iż-żmien kien diġà isu blacklisted mill-akademiċi. Ġifieri li f'sadni da għafda lil Wettinger, fis-sens għala f'sadni ma marx għand il-prof Sakulina eżempju. Għala mar Ant Wettinger minn flok, fint? Dik forsi jien għadni ma nafx u forsi kikun nissi nkun naf iktar. U forsi minn dak il-lat għandi sens żgħir ta' ammirazzjoni li f'sadni x'meddejja x'imur għand dal-infant terribbli iktar seta' jtih trabil milli forsi ħadd ieħor kieku seta' jaħseb, tifhimni? Imma fil-fatt forsi alright, din hija mhux daqshekk storika li ħanajt, fint mhux xi ħaġa daqshekk akademika li ħanajt. Imma żgur mhux forsi hu kien akademikament l-iktar persuna ideali biex jagħmel biċċa xogħol bħal dik dak iż-żmien. Ġifieri f'sadni kien kapaċi biżejjed li jara l-bogħod minn ideoloġija u reliġjon u idejat personali fuq il-ħajja. U dik hija naħseb xi ħaġa rari. Laqas l-akademiċi li kienu ta' parsi sekolari ma kienu hekk, anke llum il-ġurnata ssib ħafna problemi bejn l-akademiċi u ħabba ideoloġija u reliġjon. Ma da' f'sadni li kien Dominikan fis-60s waqt żmien tal-internet u dal-ħafna affarijiet ma dejjax aħna ma' Wettinger. U dik naħseb hija xi ħaġa ta' ammirazzjoni lejha. Allama uħat fuq din il-punt li għal għaliex f'sadni mar Ant Wettinger. Jina tkellimt ma f'sadni u ma Wettinger fuq din it-tema miljun darba separatament u flimkien u kont qed nieħu noti mhux biss mentali, ma kont qed nieħu nota għax kont naf li l-xhieda tagħhom se tkun prezzjuża xi ġarba. U kemm Wettinger u kemm f'sadni qalu l-istorja ta' kif seħħet din il-biberija li hija il-biberija kif qed jgħid ma improbabbli dan ma setax ikun hemm tnejn min-nies iktar differenti minn xulxin. Wieħed agnostiku ma jemminx f'ebdalla. Liħor religjus patri skruplus inzerta. Wettinger qatt ma ġil kunvent tagħna, qatt dejjem f'sadni mur id-dar tiegħu. Issa daw it-tnejn min-nies, it-tnejn mistħin ħafna, it-tnejn xjuħ inkejjuż immens, it-tnejn b'sense of humor xott it-tnejn li huma. Imma ikli kjaw flimkien biex jħadmu u għandi ngħid għamlu l-kantilena kważi l-bastjun tagħhom hekk kienu jiddefendu kaxaru kien tagħhom u kienu jiddefendu. Però kien meta bdew imorru l-arkivju qabel li kien sa stretta ma kien imur ħadd. Tan-notara ma kien imur ħadd. Kien imur Mikel f'sadni waħdu. Kien jiftaħ darba fil-ġimgħa għal xi satej biss u darba minnhom f'sadni iltaqa' ma' Wettinger il-biblioteka u xi ħadd qallu fatt kien hu ir-raġel toħt. F'sadni qallu hawn il-Professur Wettinger, speċi tnej storiċi intom, għadu jitkellmu. Wettinger sar jaf mingħand f'sadni li hemm arkivju tan-nutara available. Wettinger jgħid li ma kienx jaf fih dak iż-żmien. U bdew jiltaqgħu hemmhekk. Allura bdew sakemm jiftaħ il-bieb għax kienu jmorru qabel joqgħdu jitkellmu. U l-interess tagħhom kien li jsibu evidenza tal-Malti qabel Gianfrancesc Abela. U kienu joqgħdu jitkellmu fuq hekk. U fuq x'inhu jagħmel Wettinger, Wettinger kien qed ifittex fuq l-iskjavi. Mikiel f'sadni kien qallu li ġieli ltaqa' ma' referenzi ta' postijiet fin-nutara u ġieli ta' skjavi
fostom tapitru kaċaru. U sadni kienet jistudja fuq id-Dominika li f'Malta, lakin jaqsmu dawn il- Meta sadni saba u ki kull ma kien hemm ħdejh Kim Wettinger, inserta il-persuna ideali ma ġimmu. Mbagħadha bett għandek raġuna, issaċċa ħaġa li fil-fatt qatt ma splorajtax kien fi żmien l-internet u Wettinger probabbli ma kienx qed jitqarben, naħseb jien. Ma kienx qed jitqarben u interessanti din li qatt ma waqgħet li frasi li fil-fatt kienet jissogra ħafna minn kien sadni fi għad il-ħagġa. Miex inkluża dan dettal. Thank you tal-ġejtu kanal nisa. Probably, very nice advice.